River of Love. Għandi il-privileġġ li ringrazzja lil Mulej ngħid li f'din il-Knisja Kristjana Apostolika Profetika aħna hawnhekk għandna ħafna ewlied hawnhekk ma nimxux bil-membership aħna. Hawnhekk ma għandniex membri, hawnhekk hija familja buliet, sons and daughters. Amen. Dan huwa wieħed mill-ulied ta' din il-familja li u bħalma tafu bosta taraw ulied oħra jwaslu l-kelma talla u nirringrazzja talla nista' ngħidilkom li l-ulied kapaċi daqsi jekk mhux ukoll iktar minni. Nagħtu glorja l-Mulej, għandak il-Mulej jagħmel hawnhekk u l-kelma tal-Mulej minn għaddejtajhom. Alleluja. Grazzi Ġesu. Grazzi Mulej u glorja dejjem lil Mulej. Alleluja. Grazzi Ġesu. Koħlet jgħid hemm żmien li nitqu u hemm żmien li nisserjaw l-aħwa. Il-Mulej illum nemmen illi irrid ikellem il-Knisja bħalma wara kollox jagħmel dejjem għaliex iktar mu qiegħed joqrob iż-żmien hemm bżonn illi iktar nippreparaw lilna nfusna għal dik il-miġja sabiħa meta ħajerġa' jiġi dak illi aħna suppost kollha kemm aħna qegħdin nistennuh bil-ħerqa vera. Għatu ċabċipa lil Mulej. Grazzi Mulej. Il-messaġġ li poġġieli f'qalbi l-Mulej biex nixxerjah magħkom huwa rigward il-gburija u l-umiltà. Għaliex huma żewġ affarijiet tant importanti għal Kristjan fejn tidħol speċjalment ir-relazzjoni tiegħu mal-Mulej. Jekk inħarsu madwarna eżis, jekk inħarsu madwarna fid-dinja kollha naraw illi wisqgħu tbatija. Kull fejn tħares, gwerer, pajjiżi l'hemm, pajjiżi l-hawn, jiġġieldu bejniethom minn ġustizzji. Dbatijiet kbar, anka jinnaf katastrofi sejħilhom li trid fid-dinja li qegħdin jiġru. Abbużi. Raġuni waħda hemm għal dan kollu. Il-kawża ta' dan kollu hija il-gburija. Il-gburija hija l-kawża li d-dinja llum tinsab fiex tinsab. U aħna ovvjament għalkemm maħniex ta' din id-dinja, però għadna nagħmlu parti f'din id-dinja. U anka ħafna mhux ħafna kollha kemm huma, ħafna u kollha il-problemi li aħna ngħaddu minnhom hija kollha kawża tal-gburija. Jekk mhux tagħna li ħadd ieħor ikkawża fuqna kawża tal-gburija tiegħu. Kollox. It-tbatija li aħna ngħaddu minnha hija kollha minħabba il-gburija. Anke jekk huwa mart, għaliex mhux għax it-tort tiegħek, jekk inti marit, imma minħabba l-gburija li daħlet fil-bidunet meta x-xitan ħada kontra Alla u bad naraw il-Adam u l-Eva li waqgħu fid-dnub. Kawża tal-gburija, l-art insteħtet. U l-bniedem illum qed igawdi minn dak il-frott tal-gburija. Il-gburija hija arma errieda. Il-gburija hija arma errieda u kif jgħid Alla stess lill-Adam għallu l-mument li inti ma tobdix u tikol minn dik is-siġra tmut. Saħna nafu li kemm Adam u kemm Eva waqgħu ħadu minn dik is-siġra kollha minħabba l-gburija għaliex ħasbu li ħajkunu Allat. U Alla qallu dakinhar li inti tkun diżubbidjenti, by the way, kull dnub li aħna nagħmlu ġej kollu mill-gburija. U qallu dakinhar li inti tikol minna tmut.
il-gburija hija deadly weapon tal-għadu. Illum fit-Testament il-ġdid Romani kapitlu 8, 12, 13 jgħidilna illi Pawlu jgħidilhom għalhekk issa ħuti aħna maħniex aktar midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem għaliex jekk tgħixu skont il-ġisem tmutu. Imma jekk tmotu l-emil tal-ġisem bl-ispirtu tgħixu. Il-mewt ma kienx biss fit-Testament l-Antik imsemmija, imma anka fit-Testament il-ġdid u hawnhekk nixtieq nieħu spunt. Minħabba li bil-gburija bniedem jista' jitlef kollox mimma Alla. Jiddispjaċini ngħid li ġieli nisma' min jippriedka jew jemmen li once li inti wieled mill-ġdid, inti dejjem salvat. Dan li kien qed jgħid f'Rumani kapitlu 8 vers 12-13 kien qed jgħid xal l-laħwa jekk tgħixu skont il-ġisem tmutu. Għaliex qiegħed ngħid dan kollu? Biex ma nissugrawx laħwa. U tajjeb illi neżaminaw lilna nfusna bir-reqqa għaliex għandna ħafna fina gburija li ma narawix. Bħalma inti ma tarax labra fuq ġismek, hekk inti stess ma tarax il-gburija fik innifsek. Tinduna li hemm it-trab fuqek il-moment li tmur fix-xemx u tagħti daqqa fuq idejk u taraħħa ttir minn fuqek. Il-gburija hija l-istess ħaġa. Hemm probabilità li ħadd ieħor jara int ma taraħħiex. L-Iskrittura twissina ħafna biex noqogħdu attenti mill-gburija. Imma jekk aħna nkunu umli, Alla jagħtina l-għajnuna. L-Iskrittura tagħmilha ċarissima u jgħid nitkellem bil-mod għax nixtieq li kollha kemm intom tirċievu dan il-messaġġ. Għaliex kollha nemmen li aħna inkluż jien li qed inwassal il-messaġġ għandna bżonn neżaminaw lilna nfusna. Iva l-Iskrittura torina imma jekk aħna numiljaw ruħna, il-mulej jagħtina l-għajnuna. Ħanati eżempju u nitlobkom jekk għandkom il-Bibja tmorru miegħi 2 Korintin kapitlu 12 vers 7. Grazzi għal ħniena tal-mulej. Jekk aħna nkunu umli, it-tentazzjoni tal-gburija ħatiġi dejjem. Imma jekk aħna nkunu umli, il-mulej ħajtina l-grazzja biex ma naqgħux fit-tentazzjoni tal-gburija. Kemm Ġagbu kapitlu 4 vers 6 u kemm l-ewwel Pietru kapitlu 5 vers 6 jgħidlek illi Alla jirreżisti lil minu gburi u jagħti grazzja lill-umli. Jirreżisti lil gburi mhijiex ċajta għaliex il-mument li Alla jirreżistik għandek ix-xitan kontra tiegħek u għandek l-Alla kontra tiegħek. Xitan qatt mu favorik. Qatt. Hawnhekk jgħidilna illi u qed jitkellem Pawlu, San Pawl biex tifhmuni, speċjalment intom la tkun ġodda. U jgħid hekk vers 7, u li ma jmurx nintefaħ
bija nnifsi minħabba fil-kobor ta' revelazzjonijiet. Tqedit li xewka f'ġismi messaġġiera tax-xitan biex toqgħod niggiżni ħalli ma nintnefax. Pawlu ma jgħidx eżattament x'kienet ix-xewka. Però nafu żgur li kienet xi ħaġa li tiddejqu, kienet xi ħaġa li qiegħda tweġġaw, u għal 3 darbiet li tista' tfisser iktar minn 3 darbiet 1, 2, 3 dik, talab lil mulej biex neħħilu dik ix-xewka. U l-mulej qallu il-grazzja tiegħi hija biżżejjed għalik. Pawlu reġa' talbu. Ja mulej neħħili din ix-xewka xi tiddejjaqni. Il-grazzja tiegħi hija biżżejjed għalik. Mulej! Neħħili din ix-xewka. Il-grazzja tiegħi hija biżżejjed għalik. Li kieku l-mulej neħħilu dik ix-xewka, tista' tgħid il-Pawlu bye bye. Għaliex il-mulej ħallijielu biex ma jintnefax. Għaliex jaf Alla, unduna Pawlu wkoll li l-gburija hija arma errieda. Seta' qallu ħanneħħielek imma ħanitilfek. Ma m'għamilx hekk. Pawlu fehem. Għallu l-grazzja tiegħi hija biżżejjed għalik. Il-grazzja li naħantik biex inti tkun tiflaħ tissapporti l-uġieħ li qed tikkawżalek din ix-xewka hija biżżejjed għalik. Pawlu kien bniedem umli. U l-mulej fit-tentazzjoni tal-gburija refaw. Jekk aħna nkunu umli, it-tentazzjoni ġejja biex inti tintnefaħ jaf laqqas tinduna. Imma l-mulej ħajġbidlek l-attenzjoni mill-ewwel. Biex inti ma tintnefaħx. X'il-mulej jieħu ħsieb lill-uliedu. Jieħu ħsieb lill-uliedu. Il-mulej meta qed jgħid lil Pawlu il-grazzja tiegħi biżżejjed, jew inkella meta qiegħed jgħid il-mulej illi jagħti grazzja kbira lill-umli li jerfgħu lill-umli x'qiegħed jgħid eżatt. Kif ħajerfgħu? Fiex ħajerfgħu? Jiġifieri ħajtih il-grazzja illi jmur kontra dnub u jkun kapaċi jgħid li għad-dnub. Kull dnub illi aħna għadna maqbudin fih u għadna nittolerawh u għadna naqgħu fih sinjali li għad m'hemmx il-grazzja. Għaliex il-moment li inti tkun taħt il-grazzja, inti tiġi fuq id-dnub, kif jgħid Rumani kapitlu 6 vers 14, għalhekk issa aħna id-dnub m'għadux jaħkem fuqna għax aħna taħt il-grazzja. Mela jekk id-dnub għadu qed jaħkem fuqna, sinjali li f'dik l-erja, ħanuża din il-kelma f'dik l-erja, m'hemmx il-grazzja. U għalfej minħabba li għandek erja ta' gburija. Għalhekk il-grazzja għadek ma rċevejtix li inti teleb dak id-dnub. Il-Kristjan meta aħna din taħt il-grazzja, id-dnub m'għadux iktar maċ għandu forza li jaħkem fuqek. Fit-Testament l-Antik id-dnub kien jaħkem fuq il-bniedem iva. Għaliex kien taħt il-liġi. Illum taħt il-grazzja ma jistax ikun jaħkem fuqna. Jekk id-dnub għadu għat jaħkem fuqek għadek taħt il-liġi. Jekk għadek taħt il-liġi m'intix taħt il-grazzja. U jekk m'intix taħt il-grazzja, examine yourself. Grazzi l-mulej li dejjem ma tanna ċans laħwa. Li nirranġaw l-affarijiet. Tajjeb illi nitolbu l-mulej
U ngħidulu mulej, orina fejn għatem id-djufija fina illi jew nkella fejn hemm il-gburija fina. Itlob il-mulej, għax jiena nemmen illi ħafna minna għandna l-gburija u laqas nafu fejn ta. Għas nafu. Minna għalina l-iktar nisumli. U jista' jkun hawn min. Għal-ħares maħniex, pero hemm elementi kbar ta' gburija wkoll li laqas nafu bihom ta. Għansemmuhom iktar il-qoddim. U ħad intunaw kemm aħna nies li għandna bżonn il-grazzja. Għandna bżonn neħilsu mill-gburija. Grazzi mulej. Number 1. Dan il-messaġġ għandek nofsu li huwa ħajitkellem fuq hekk u mbagħad għandek in-nofs li ieħor li ħanitkellmu fuq l-umiltà. Prova naġġel ħalli ma neħdux ħafna fit-tul. Simgħuni eżis. Dejjem u f'kull ħaġa għati glorja lil Alla. Jekk għandek talent, jekk għandek ministeru, jekk għandek don, ara ma jfettillekx tieħu l-glorja tal-Alla. Ekku, ngħidu, ekku. Imma fil-verità, jekk aħna nies illi nfittxu lin-nies tfaħħarna, jew nistenna li xi ħadd tifaħħarni wara li nkun għamil xi ħaġa, inkun qed immiss il-glorja tal-Alla. Għaliex jien minn innifsi xejn ma għandi l-ħila nagħmel. Kull ma nagħmlu bil-grazzja tal-Alla. U meta jiena nipprova nieħu l-glorja, inkun qed ngħid l-Alla warrab minn fuq it-tron ħanpoġġi jien. Ma nkunx qed ngħidha verbalment, imma fil-verità tkun qed tagħmel. Ix-xitan dak kien li rrit jagħmel kull ma għamel ħaseb li ħajitla fuq it-tron tal-Alla u Alla sabtu sal-iħnet. Rridu noqogħdu attenti għaliex jekk tmiss il-glorja tal-Alla, forsi ma tmux fiżikament għal kemm rajna nies li mietu kemm fit-Testament l-Antik u kemm fit-Testament il-Ġdid. Forsi ma tmux fiżikament, pero jista' jkun li dak li fdalek Alla fidejk jibda jitnaqqar ftit ftit sakemm jiġi fix-xejn. Malla ma jlab ħadd u ma jiċċajta ħadd. Atti kapitlu 12, vers 22 fit-Testament il-Ġdid. Insibu li Erodi għamel prietka kbira kulħadd beda dan huwa Alla, klim ta' Alla. Immedjatament l-anġlu tal-Alla laqtu baqa' mejjed fil-post. Għaliex għax ma tax glorja l-Alla. Xi ħaġa aktar serja minn hekk. Insomma. 2 Samuel ma nafx kemm tkun iktar minn hekk. 2 Samuel kapitlu 6 vers 7 meta Uzza miss il-glorja tal-Alla baqa' mejjed fil-post. Tiftakru l-Uzza meta miss l-arka? Grazzi ta' miss il-glorja tal-Alla u Alla nkollha. Meta aħna nieħdu l-glorja aħna u nfittxu li nieħdu l-glorja aħna hekk inkunu qegħdin nagħmlu. Grazzi għal Ġesu Kristu. Illi ħallas il-prezz. Il-kelma gburija, l-aħwa, il-kelma gburija manda nikteb kollox kelma b'kelma x'marrit ninsa xejn. Marrit ninsa xejn. Il-kelma gburija manda qatt fil-Kristjan tissemma fuq xufteħ. I am proud of.
Meta jiena ngħid I am proud of my wife. No. Ma ngħidix jien qatt ma ngħidha dik il-kelma. I am proud of my children. No. I am proud of my parents. No. Il-kelma gburija l-Alla għaddietu minn dak kollu li għadda minnu. Il-Ġesu Kristu għaddietu minn dak kollu li għadda minnu fuq is-salib. Jiena gburi bik, jiena għandi l-gburija bik tfisser. Il-gburija li Alla tant jobot u jirreżisti. Sa naf li ħafna minna ngħiduha well-meaning, blaħsib. Pero jekk toqgħod taħseb naqal gburija, meta inti qed tuża l-kelma gburija fuq fommok, qed tuża xi ħaġa li x-xitan ġab id-dinja fiex ġab ħabba fiha. Daqshekk hija serja, daqshekk hija kera. Jiena nħobb ngħid jiena kontent bik. Eżatt, thank you. U ħanejdlek xi ħaġa u ħanejdilek għal ġid tiegħek. Jekk inti tgħid ħanejdu, inti gburi bommok għal-mami li għandek. Taf xi tkun qed tagħmel? Qed titfal ommok fil-mira għall-attakk tad-demonju. Meta inti tgħid jiena gburi b'uliedi, qed titfal lil-uliedek fil-periklu għall-attakk tad-demonju. Qed tikxef għajnek mad-demonju, okay, li ma l-iktar ħaġa għandek għal qalbek. Demonju mhux ħajżi għal-bik, ħajamel minn kollox biex iweġġalek dawk li inti għandek għal qalbek għaliex lilek jobodok. Titfax il dawk li tħobb, jew l-affarijiet li għandek, titfaħħomx għal-mira ta' Satana. Għaliex aħna suppost laqqas bina nfusna manna nkunu gburin. Laqqas bina nfusna. Aħna rridu nħarsu lejna nfusna bħala qaqa. Għax Kristu jirbaħ fuq kollox u fuq kulħadd. U naf li forsi tgħid li hekk hu. Ma noqogħdu attenti xi kliem nużaw. Għaliex inkunu għadin wadbu l-ġebla fuq saqajna stess. Tista' ma tgħidilhomx I am proud of you ta'. Imma fil-verità fil-ħajja tiegħek tagħtihom l-ewwel pożizzjoni. Tagħtihom l-ewwel post. Ejja nieħdu tfal. Għax naħseb daqs kemm huma tfal ma jkunu ħadd. Ħanieħdu tfal. Ma ngħidx jiena gburi bik. Imma npoġġik f'pożizzjoni binti. Illi minħabba fik, speċjalment jekk xi ħadd imislek xara minn ġismek, nispiċċa anke nidneb kontra Alla. Tant impoġġik l-ewwel post. Tant inħobbok illi nqum għalik isni tigra jekk tmisli l-binti. U għaddiju xtejt il-kalma Alla. Bla ma taf, inti vittma tal-gburija. Għax aħna qaslilna nfusna manna niddefendu. Bla ma taf. Meta l-familja tiegħek għaddejt minna jien. Żmien ilu għaddejt minna jiena. Right? Għaliex meta jmissulek it-tfal, jmissulilek mill-lilhom. U faċli tidneb u titlef rasek. Għaliex issa poġġejthom f'livell ola iktar minn Kristu. Għaliex ħabba fihom kont lest li anke tidneb. Tista' ma taqblux. Imma minn dak li għamilt ir-riċerka tiegħu, hekk huwa. Anke meta tiddefendi lilek innifsek qed taqa' fil-gburija.
meta inti tirrabja mhux għal xi inġustizzja li saret il-ħadd ieħor imma x'saret lilek, tittoqgħod attent. Għaliex hemmhekk lanqas tkun taf kif qed taqa' fil-kburija. U qed titfa' ruħek fil-periklu. Meta tiddefendi lilek innifsek u tiġġieled u targumenta ma' ħadd ieħor qed taqa' fil-kburija. Efesin kapitlu 6 jgħidilna il-ġlieda tagħkom mhijiex kontra d-demm u l-laħam. Il-ġlieda tagħkom hija kontra l-ispirti ħżiena, s-setat il-qawwiet. Il-ġlieda tagħkom kontra dak, mhux kontra ħuk, mhux kontra oħtok, mhux kontra l-pastor, mhux kontra t-sija u n-nannu. Il-ġlieda tiegħek meta inti xi ħadd qed iweġġek itlob u ħu awtorità kontra dak id-demonju li warah. Għaliex dawn San Pawlu jgħidu, Pawlu l-Apostlu jgħidu. Meta aħna niġġieldu mal-persuna m'hemm bżonn blidej biss, jew bil-kliem u blidej. Fiex qed taqa' inti. Fit-Testament l-Antika kienu jagħmlu sider ma' sider. Kienu jiġġieldu bejniethom sider ma' sider. Imma kienu għadhom taħt il-liġi. Illum taħt il-grazzja ġlieda tagħna m'għadix kontra l-ġisem. Mela l-istess kif għadni kif għattilkom tal-bidu ħanejdilkom issa. Meta aħna niġġieldu mal-persuna sider ma' sider inkunu qegħdin taħt il-liġi. Fit-Testament l-Antik, meta aħna nargumentaw għaliex xi ħaġa saret lilna l-inġustizzja, mhux qed nilħħu pjaġir biha u ifraħ biha, far from it. Imma ma nistgħux niġu wiċċ imwiċċ ma' xulxin. U nweġġaw il-xulxin bil-kliem qed tiġġieled ma' persuna l-istess bħat-Testament l-Antik. Kemm irridu noqogħdu attenti Aziz. Iktar milli nimmaġinaw. Faċli, u żgur li le. Speċjalment meta jweġġawk, żgur li le. Imma dawk huma l Alla. Meta fil-loġieħ vera mhux imorru jfittxu l-persuna biex jieħdu sodisfazzjon, imma jmorru f'kamrithom jinżlu għal kubtejhom u jiftħu qalbhom mal-Alla u jħallu l-każ f'idej Alla. Dawk huma l vera tal-Alla. Meta inti tikkompara, meta aħna nikkomparaw lilna nfusna ma' xulxin, nkunu qed noperaw bl-ispirtu tad-demonju. Int ma tistax tikkompara lilek ma' ħuk, ma' oħtok. Int ma tista' tikkompara lilek ma' ħadd. Ma' ħadd. Ejdu ma' ħadd. Ma' ħadd. Jekk trid tikkompara lilek ma' xi ħadd, tikkomparak ma' Kristu. U ssib li għad għandek ħafna x'tagħmel. Kontu tafu li jekk din is-sabiħa ma naqrawx u nistudjawx aħna din hija kburija. Kont taf, hawn ħafna Kristjani laqas jiftħu għall-Bibja. Hawn min jgħidlek u jien nafa diġà qrajta. Kont taf li dik hija kburija kbira għaliex kburija. Please jekk intom ma taqrawx l-Iskrittura, u għandna probabilità kbira li ħadd backslidjaw. All right? Jekk ma tomotx il-kelma tal-Alla, qiegħed fil-periklu illi titlaq lura. Għaliex il-kelma tal-Alla ifisser meta inti tfittixha li inti qed tgħid lill-Alla jiena niddependi fuqek. U rrid inkun naf x'tgħid int, mhux naħseb jien. Meta int ma taqrax il-kelma tal-Alla tgħid l-Alla, m'għandix għalfejn niddependi fuqek. Naf biżżejjed jiena. Meta Alla qal l-Adam la tiklux mis-siġra tal-erfu tajjeb u l-ħażin, kien hemm is-siġra tal-ħajja wkoll. Is-siġra tal-ħajja kienet is-siġra illi qed tgħid lill-Alla jiena niddependi fuqek u ma rrid nagħmel xejn jekk inti ma torinix.
Is-siġra tal-erfu tajjeb u l-ħażin ifisser illi jiena mulej m'għandix bżonn lilek biex tgħidli x'inhu tajjeb u l-ħażin. Meta int ma taqrax il-kelma tal-mulej, mhux taqra biex teħles. Please, kif xi drabi kollha kemm għandna naħseb illi kollha xi darba minnija. Imma taqra biex tigwidak. Meta inti taqra l-kelma tal-Alla u timmedita fiha, ifisser li qed tgħid l-Alla jien ma rridx nimxi mingħajr it-treġġija tiegħek. Jien niddependi fuqek mulej kuljum. Kuljum. Imma llum iktar ħsibna fit-TikTok, iktar ħsibna fil-Facebook, iktar ħsibna biex naraw xi drama milli xem fil-kelma tal-Alla kemm grazzi mulej hawn ħafna jistudjaw u jaqrawha ta'. Praise the Lord. Għaliex imbagħad tista' tkun gburija mod ieħor, tista' tkun gburija tant kemm taf fil-kelma tal-Alla. Illi tibda tara l-ħadd ieħor dubbiena. Issa kull ħaġa li xi ħadd jitfa' noħroġ mill-ewwel all out fuq barra biex ngħidlu le mhux qed tgħid tajjeb ħażin. U attendi ma jkollokx il-gburija anke għaliex għandek l-erf. Ta' xettejt il-kelma tal-Alla. Noqogħdu attenti jeżis. Noqogħdu attenti. Ix-xitan jgħidlek, expose him. Ikxar dak huwa qed jitkellem falz. Ikxfu, taf xi kulħadd jgħidlek, kisser il-Knisja. Ifret. Ġib diviżjoni, ġib konfużjoni. U inti ħanitfa' niġri ara dak qed jipritka falz. Dak qed jagħmel xi ħaġa falsa. Ħodu attenti l-aħwa. Għaliex jekk inti taħseb jew inkella tikkritika lil xi ħadd ifisser li int aħjar minnu, qed poġġi lilek aħjar minnu. Meta aħna nikkritikaw il xi ħadd ifisser li aħna aħjar minnu. L-affarijiet nagħmilhom aħjar. Tista' ma taqbilx miegħu. Ma tittoqgħod attent li ma tikkritikax lill-persuna. Tittoqgħod attent. Meta persuna ma tammettix li żbalji tagħha, naf nies jien illi jagħmlu ħafna żbalji, jiena wkoll nagħmel l-iżbalji imma irrid nammettihom. Hawn nies jagħmlu l-iżbalji ma jammettuhomx. U hawnhekk malaj wieħed jiftakar meta Ġesu kien imsallab ma' żewġ ħallelin. It-tnejn kienu ħallelin, id-differenza li wieħed kien li wara fl-iżbal liħor ma kienx. Liħor għamel it-taffiġa u għed jipretendi li għalli sa jnizlu minn hemm. U għed jgħidlu nizzilni minn hawn. Liħor għara fil-li dak li kien jgħati patti għalih kien minħabba ta' dak li huwa għamel. U għal jixraq li nkun hawn jien. Xi drabi nagħmlu l-iżbalji kollha kemm aħna u jkun hemm il-konsegwenzi. U minħabba dawk il-konsegwenzi mbagħtu nitolbu l-Alla jgħalisna minnha mhux ma ninħelsux mill-ewwel. Għaliex m'intix tismani mulej? Għaliex? Taf kemm nitlob mhux ħadd jiżbalja. Aħfilli mulej, mhux ġaħfilt li suppost. Għaliex għaddiet imbagħti? No. Erfa' l-ħtija. Erfa' ħatija. Oċċi ġorri l-kundanna. Imma jekk inti qed bagħti ħabba dak li għamilt, ħtija tiegħek. Kieku inti m'intix qed bagħti jaf terġa' tagħmel froġ oħra. Daqshekk hija easy l-ħaġa. Irridu noqogħdu attenti li nammettu meta niżbaljaw, jekk tiżbalja mar-raġel, jekk tiżbalja mal-mara, jekk tiżbalja mat-tfal, jekk tiżbalja fil-Knisja. Kun kapaċi jgħid żbaljajt. Sorry. Min ma jiżbaljax. Kollha kemm aħna niżbaljaw aħna. Kollha. Kollha. Taħsibx eżis hija waħda li inti aħjar minn ħuk għaliex forsi il-ministeru li għandek inti u ħuk m'għandux. Allura inti taħseb li inti aħjar minn ħuk. Għaliex forsi inti tagħmel xi xogħol fil-Knisja u ħuk għadu ma jagħmilx taħseb li inti aħjar minnu, jew tixtaqlek is-salvazzjoni iktar minnu, għaliex forsi toħroġ tevanġelizza, għaliex titkellem fuq Ġesu. Timmaġinajiex għazbis taqdim il-kuruturi dak li aħna namlu għal-glorja tal-mulej, namlu għax obbligati.
U b'daqshekk mhux ħadd ixraqlek is-salvazzjoni aktar milli tixraq il-ħuk li forsi għadu mod jagħmel xejn. Jekk inti għall-ministeru tiegħek qed tagħmel sagrifiċċju qed tbati jew inkella qed jinnafu tara lil ħuk ġej relax bil-Bibja u jpoġġi bil-qiegħda isu mhux hu. Tħossok x'aħjar minnu int quddiem il-mulej? Tħossokx li tixraqlek is-salvazzjoni aktar minn dak u minn dik? Dik hija gburija. Xa tpoġġi lilek innifsek aħjar minnu. Aħjar minnu. Anka meta nistħu nevanġelizzaw. Anka meta nistħu nitkellmu fuq Ġesu. Anka meta nistħu ngħidu li aħna Kristjani, il-problema ta' gburija. Tafx isek qed tgħid? Isek inti immaġina li l-aros tiegħek jew l-arusa, immaġina l-aros tiegħek inti. All right, sir taf illi laqqas biss jgħid illi inti l-arosa tiegħu għax jistħi. Kemm tieħu gost laqqas tibqa' magħha l-persuna? Erdu noqogħdu attenti biex nibqgħu ma' Kristu. Għaliex il-moment li nistħu minnu u jistħi minna. U stess jgħida. Taħħa tistħu minni, jien ħan nistħi minku. Għalfej tistħi gburija. Għaliex nibża li waqt li n-evangelizza nara l-lex ġeja. Għax niddeja għax jarawni ta' xogħol. Jgħidu da miġnun, niblaħ. U le jara ħidak mux il-ministeru tiegħi. Fil-verjetà l-evangelizm mhux ministeru. Kulħadd irid jevanġelizza. Tistħix issemmi l-Kristu pubblikament għaliex huwa mitalik pubblikament. Ma mhix għalik ġol kamra ta' ġewwa. Ġi umiljat quddiem kulħadd. Jekk aħna vera Kristjani, kull ferri morru rridu nwasslu Ġesu Kristu. Jekk mhux bil-kliem blamil. Imma rridu nsemmuh il-Ġesu. Imma mbagħad minn ma jridx jisma' mbagħad tiwlu blamil. Il-Ġesu. Għadu attenti. Issa ħammarru għal-parti l-oħra tal-umiltà. Filippin kapitlu 2 vers 5. Ejjew marru flimkien. Filippin kapitlu 2 vers 5. Hawnhekk issa naraw il-Ġesu. Ħaġa waħda biex kisser il-gburija, humble yourself. Umilja ruħek. Biss. Jekk inti tumilja ruħek, m'hemmx gburija fik. Il-gburija da meta aħna ma numiljawx ruħna. Filippin kapitlu 2 ħanibda minn vers 5 u dan huwa passaġġ importanti ħafna fejn tidħol l-umiltà jgħidlek aħsbu bħalma kien jaħseb Kristu. Bl-Ingliż toġobni iżjed. Bl-Ingliż jgħidlek you must have the same attitude that Christ Jesus had. F'kull ċirkostanza, f'kull sitwazzjoni li ssib ruħek fiha fil-ħajja tiegħek, qisni jkollok l-istess attitudni li kellu Kristu. Noħorġu l-barra mit-triq ħafna drabi għaliex ma jkollniex l-istess attitudni ta' Kristu fiċ-ċirkostanzi preżenti. Jekk inti ġejt ippersegwitat, ġib l-istess attitudni li kellu Kristu. Jekk inti ġejt majjar,
Is li ġib l-istess attitudni li kellu Kristu, is li taġġixxi bl-istess attitudni ta' Kristu. Jekk għaddej mid-batija minħabba li għamilt it-tajjeb, is li jkollok l-istess attitudni li kellu Kristu fit-batija. U li għat li kellu n-natura ta' Alla ma għax ifittex tiju li u daqs Alla. Kemm hu serju dan il-passaġġ? U li kellu natura ta' Alla ma għax ifittex tiegħu li huwa daqs Alla. Samawni raħwa. Sija jekk inti diaknu, sija jekk inti pastor, sija jekk sejjaħlu li trid elder, presbiteru, responsabbli, inti x'inti għad fittex li tirċievi stima għolja mingħand in-nies. Għax laqqas Kristu ma fittixa. Laqqas Kristu ma fittixa. Jekk ħadd ieħor jagħtik stima għolja jonorak, it's okay. Imma tfittixix int. Għax jekk tfittixa int m'intix taġixxi bħal Kristu. Inti x'int, jekk inti raġel tad-dar, għandek il-familja, inti r-ras tal-familja, tajjeb. Però qed attent biex ma tmurx iktar milli suppost tmur. Jekk il-mara inti awtorità fuqha, ġibilha rispett, mhux li ngħid jien tagħmel. Jien ma nagħmilix vera. Li ngħid jien tagħmel għax jien awtorità ġew. Għax jena ras tal-familja u ġew. Kristu li kien kellu natura tal-Alla ma fittix dik il-pożizzjoni. Ma fittix dik l-istimolja, ma fittix dik l-arroganza. Anzi, għana raw xamil. U li għat li kellu natura tal-Alla ma għax fittex tiju li u daqsalla, iżda xejjen lilu nifsu billi ħan natura tal-sir. Il-sir. Li kellu natura tal-Alla ħan natura tal-sir. Sar jixbaħ l-bniedmin u der minn barra bħala bniedem. Inti fl-imma pozizjoni inti is li ħaddieħor ma toqgħodx toriħx pożizzjoni int. Żomm ruħek tal-li int. Sija jekk inti manager fuq il-post tax-xogħol, supervisor, inti xinti, tiftaħarx bil-pożizzjoni tiegħek. Tiftaħarx jekk tkun bħal Kristu. Tiftaħarx jekk inti responsabbli, li inti bnedem responsabbli fil-Knisja, li inti djaknu fil-Knisja. Inti xinti tiftaħarx. Ma ħokem. Jisli kollok l-istess attitudni ta' Kristu. Tiftaħarx u tippretendi forsi għaliex inti profet, inti apostlu, inti jekk, allura n-nies għandhom iħarsu lejk bħala xi ħadd. ċekken id-dnub daħal permezz tal-gburija. Alla rrid jorina xi ġifieri umiltà batinna l-ibnu. Kif għandek tomilja ruħek. ċekken lilu nnifsu billi jobda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Ma kienx faċli għalih li jobdi Ġesu. Da żgur li le. Jgħid nimmaġina li Ġesu fl-ort tal-Ġetsemani qiegħed jikbi u jereq l-araq tad-demm, jaf minn xi ħajaddi. U mbagħad forsi l-missier qallu, ibni ma jemmux għalhekk battek. Mhux għalhekk battek. Immaġina.
li inti tobdi ma tix tobdi biss fl-affarijiet sempliċi, mhux kulħadd jaf jobdi jiġi sal-komunità. Mhux kulħadd jaf jobdi inkluż jien illi naqra l-Bibja kuljum. Mhux kulħadd jaf jobdi li jagħmel xi opra ta' karità. Immissa meta ħaniġu kmandati biex nagħmlu affarijiet li ħajrrikjedu tbatija kemm ħanobdu? Kemm ħanissottomettu? Kemm ħanissottomettu meta dawk li jmexxuna forsi jgħidulna x'għandna nagħmlu xi ħaġa li mhux daqshekk nieħdu gost biha? Mhux qed ngħidlek aqbel taf kollox, għax mhux bil-fors għandek taqbel f'kollox, imma kemm ħankunu obbedjenti, kemm fl-affarijiet il-ħfief u kemm fl-affarijiet it-tqal. Ġesu fil-Ktib ta' Lut kapitlu 5 vers 7 morru waqrawha mbagħad 8, 9, 10 jgħidlek kien mismuħ mill-missier minħabba fl-obbedjenza tiegħu lejn Alla f'dawk l-affarijiet li kienu tant ibsa liħ. Ibsa ma kinux easy. U x'inhi jibsa llum? Aħfer il-min tas-sowtak daqqa u benġlek. Aħfillu. Il-min batek id-dar tibki minħabba kliem li weġġek bih. Faċli, da żgolli le. Imma dik qed jikmandak il-mulej. Ejja l-komunità tajjeb, aqra l-Bibja tajjeb u bqamilhom. Imma ħafna affarijiet iktar importanti illi jekk irridu nixbħu vera lil Kristu, irridu nagħmluhom. Li taħfer hija waħda mill-iktar affarijiet fin-natural mhux ħanejt jibsa, impossibbli. Ejja ħankunu onesti. Right? Irridu naħfru. Importanti li naħfru. X'jekk ma naħfrux ma niġux maħfura. Jekk ma naħfrux aħna maħniex ġej maħfura. Issa mbagħad min qed jagħti l-offiża dik issa bejnu bejn Alla. Xi darba jekk il-mulej erid kif taħli l-bib permezz ta' dan ir-raġel. Messaġġ tajjeb fuq l-offiża. Illi nemmen li kulħadd għandu bżonn jisimgħu. Grazzi mulej. Grazzi mulej. L-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 17 jgħidlek di ta' fuqha. Isa. Pastor Jafas Gurdi. L-ewwel Ġwanni 4:17. Hekk kif inhu raħħa sewwa. Għax saħħa nsitra f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Fiex sirna bħalu? Nimxu fuq l-ilma? Fiex sirna bħalu? Imbidlu l-ilma f'inbit? Fl-imħabba. Fl-umiltà. Jekk m'intix bħalu f'daw, m'inti bħalu f'xejn. Jekk m'inhiex bħalu f'daw, minna bħalu f'xejn. F'din id-dinja aħna sirna bħalu fl-erja ta' l-imħabba. Irridu nirrispettaw il-xulxin, irridu naħfru il-xulxin, irridu nkunu umli. Jekk tassaw irridu nkunu bħal Kristu. L-umiltà hija ċavetta biex inrażnu il-gburija. Mod ieħor ta' umiltà x'inhi? Li sservi. Imma biex isservi tkun umli. Mod ieħor ta' umiltà hija li sservi. Meta taqra Mattew kapitlu 20 vers 27 jgħid u min irid ikun l-ewwel fostkom tkun l-ewwel. Aqdi. Għandu jkun l-sir ta'kom. Mela din tista' tal-alga ma' mal-oħra. Għandu jkun l-sir ta'kom. Ġesu għat li kien li bent Alla ħasel saqajn id-disċipli. Servi mit-tidejk.
servi, aqdil l-Alla bil-qalb. Dak li tagħmel, tagħmlux għal bniedem, għamlu għal Alla. Ekku kol bin il-bniedem, ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi. U biex jagħti ħajtu u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. U ħanalaq bl-iskrittura li ġejja. Galatin kapitlu 5 vers 21 il-frott tal-Ispirtu. Edu li xandax taqsam din mal-umilta, il-frott tal-Ispirtu. Unejdilkom. Ma dawwimtkomx vera? Grazzi. Grazzi mulej. Mela. Id-dajaq siħbi. Naf. Mela, anzi, 22, 5:22. Il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, lena, islim, is-sabar, il-ħnina, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan. Kontra daw m'hemmx liġi. Fejn l-umiltà? L-umiltà hija dik l-art illi minna joħroġ il-frott kollu. Amen? Umu bil-wifqa. Jekk inti taħseb illi għatem merjas fil-ħajja tiegħek illi għandek hemm tendenza ta' gburija, illum nitolbok please sabiex toħroġ hawn barra ħalli nitolbu flimkien isimani, m'għandikx għalfejn tiddejjaq, m'għandikx għalfejn tistħi għaliex tgħid nisħa jindunaw l-għand il-gburija. Kollha kemm aħna għandna. U tant huwa hekk li jiena ħanoħroġ ukoll u ħanitlob il-pastor biex go over ħajitlob magħna. Biex nagħmlilkom koraġġ. Jiena l-ewwel wieħed ħireġ. Nagħlqu l-video. Okay. Mela. Hemmhekk? Mela, grazzi li kontu magħna, eżies. Jalla l-messaġġ kien ta' għajnuna kbira għalik biex tikber spiritualment. Jekk joġobkom dejjem infakkarkom ukoll illi nar is-sibt li ġej nitlobkom sabiex tkunu magħna għas-service li jmiss, nemmen illi ħajkun service bomba kif dejja wara kollox hawnhekk ikun hawn. Inħeġġek ejja ntaqa' magħna jekk inti għadek qatt ma ġejt intaqa' magħna ġewwa River of Love, ejja ntaqa' magħna fis-7 ta' filgħaxija nhar is-sibt, jew il-ħadd fl-10 ta' filgħodu, jew kull nhar ta' 4 fis-7 ta' filgħaxija. Sa dakinhar inselmulkom, ciao, good night. Grazie mulej. Thank you, Jesus.